Il-Partit Laburista wiegħed l-amnestija lil priġunieri u l-qraba tagħhom qabel l-elezzjoni tad-9 ta' Marzu. Din mhix biss spekulazzjoni u l-ġimgħa l-oħra dan l-istazzjon xandar provi li juru li mill-inqas 4 membri fil-kabinett tal-Prim Ministru Joseph Muscat wedu l-amnestija lil priġunieri waqt il-kampanja elettorali. Ex-priġunier li sal-aħħar ta' Marzu li għadda kienet jiskonta sentenza fil-faċilità korrettiva ta' Kordin għalilna hekk. L-iktar li kienu jiġu ġifiri l-avukati u deputati għawċin. Fostom Anton Refalo, Marvis Colero, Dr. Herrera, Dr. Zamit Lewis u xi oħrajn bħala kandidati. Imma dejjem ġifiri il-deputati kienu jgħidu li malli jitla l-Labor hemm xarej amnestija. Untant illi fil-ġurnata ta' jumej qabel elezzjoni Anton Refalo ġi l-ħabs u das qal ma' laboristi kollha li kien hemm li għandhom xarej żguri amnestija fis-sena biex imorru jgħidu l-familji tagħhom biex jifutaw il-Partit Laburista. Kif ġara li kien hemm ħafna familji nazzjonisti li votaw lill-Partit Laburista minħabba il-mafra li kien se jingħata. Iżda minkejja li dan l-eks priġunier għażel li jsemmi b'mod individwali l-kelliema laburisti li wedu l-amnestija, l-istess persuni reġgħu għażlu li jiġħdu dan kollu. F'Net News eks priġunier qed jgħid li xi membri tal-kabinett wedu l-amnestija. X'inhi reazzjoni tiegħek? Reazzjoni tiegħi reazzjoni diġà tajt li min-naħa tiegħi tal-Partit Laburista kien hemm l-ebda weda simili li jinnaf bija. Ġifieri tibqa' tiċħad li kien hemm din il-weda. Jien ħangidbu, għajlu jikxef fuċċu ħanieħdu l-qorti. Ok, u qed nikkontempla proċeduri legali anke kontra Net. Niċħada kategorikament u qed nirriserva dritt tiegħi li nagħmel libel lilkom u lilu wkoll. Sigurak li mhux vera la lilu għażel ħadd ma wetta amnestiji. Saħansitra s-segretarju parlamentari Jose Herrera li kien Shadow Minister tal-Ġustizzja l-bosta snin rid ikun jaf minnu dan l-eks priġunier. X'inhi reazzjoni tiegħek? Għidli minnu. Ovvjament ma nistax nikxwek minnu. Għalek għiddib. Għidli minnu? Ma tajdix minnu? Saw bieġebu għax ma nafnu. Net News xandar l-intervista mal-eks priġunier il-ġimgħa l-oħra wara li fil-jiem ta' qabel ħal kummenti ta' dawn l-istess deputati laburisti li dakinhar ukoll ċaħdu li għamlu din il-weda lil priġunieri fil-kampanja elettorali jew fix-xhur ta' qabel l-elezzjoni. Jerome Caruana Cilja għal Net News mill-Belt Valletta.